Fil-waqt li Malta u l-Italja għadhom għaddejjin f'battibek bejniethom dwar il-bastimenti Sea-Watch u CI, il-50 immigrant li qed jitolbu kien għattaw lejl ieħor bejn sema u ilma bis-sitwazzjoni issa tinbidel f'waħda ta' disperazzjoni. Dawn l-immigranti ilhom minn qabel il-miliet jitolbu lil pajjiżi Ewropej sabiex jintervjenu u qattaw il-festi tal-ewwel tas-sena f'baħar imqalleb, riħ qawwi u kesħa kbira. Rapporti fil-medja qegħdin jindikaw li Kastilja ma tridx li ż-żewġ vapuri jidħlu f'portijiet Maltin sakemm ma jkunx hemm qbil dwar min se jieħu lill-immigranti. Din il-pożizzjoni jekk vera tqajjem ħafna dubji dwar il-mossa il ħal gvern f'dan il-każ għaliex fir-realtà diġà hemm tliet pajjiżi li offrew li jieħdu l-immigranti huma. B'hekk ħafna qed jistaqsu x'qed iżomm lil Muscat milli jieħu azzjoni u għaliex l-Italja qed tkun stinata fil-konfront ta' Malta. Dwar dawn l-iżviluppi tkellem ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija li fuq Twitter qal ċar illi persuni vulnerabbli u tfal għandhom jingħataw kenn. Fl-istess waqt huwa insista li Malta trid tħares l-interess nazzjonali u mhux aċċettabbli li jkun hemm bullying tactics minn pajjiżi kbar. Intant fuq Twitter il-volontiera ta' Sea-Watch qalu illi huma jinsabu ostaġġi tal-Ewropa. Spjegaw li abbord il-vapur is-sitwazzjoni għad waħda ta' tensjoni għalkemm issa donnu l-immigranti reġgħu bdew jieklu.